Il-membru tal-Parlament Ewropew Marlene Mizzi ħadet sehem fl-abbozzar ta' dikjerazzjoni bil-miktub dwar il-ħolqien ta' one-stop shop għal ġid tal-annimali. Id-dikjerazzjoni li għandha l-appoġġ ta' membri parlamentari Ewropew oħra minn gruppi politiċi u pajjiżi differenti tistieden lill-Kummissjoni Ewropea biex tiżgura li l-ħarsien u t-titjib tal-ħarsien tal-annimali ikunu marka fondamentali tal-Istati membri. Id-dikjerazzjoni qed titlob għal ħolqien ta' sistema ċentralizzata biex tissimplifika l-informazzjoni dwar is-suġġett u toffri l-appoġġ lill-Istati membri biex japplikaw b'mod effettiv leġiżlazzjoni tal-protezzjoni tal-annimali. Marlene Mizzi qalet m'hemm l-ebda dubju li l-kundizzjonijiet u l-istandards tal-benesseri tal-annimali fl-Unjoni Ewropea kollha jeħtieġ li jiġu mtejba. Id-dikjerazzjoni tappella wkoll il-Kummissjoni Ewropea biex twassal politika aktar koerenti kif ukoll ittejjeb l-applikazzjoni effettiva tal-liġi tal-protezzjoni tal-annimali u l-konformità legali. Marlene Mizzi qalet li bħala Viċi President tal-Intergroup dwar il-benesseri u l-konservazzjoni tal-annimali dejjem kienet il-vuċi għall-annimali li m'għandhomx vuċi li ma jistgħux jiddefendu lilhom infushom u jitkellmu għad-drittijiet tagħhom iżda xorta jweġġgħu u jsofru.